Dan il-gvern mhux talli ta' għodod kbar bit-tneħħija tal-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni magħmula mill-politiċi talli se jagħti għodod aktar qawwija biex iċ-ċittadin onest jikxef il-ħażen. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici stqarr li l-abbozz ta' liġi dwar il-whistleblower se jattira l-appoġġ tal-Kamra kollha fil-Parlament għaliex hu tajjeb, effettiv u jissodisfa dak kollu li qed jistenna il-poplu. L-abbozz ta' liġi ġdid se jġib lil Malta konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kunsill tal-Ewropa dwar il-protezzjonijiet li għandu jingħata whistleblower. L-abbozz se jibqa' jagħti protezzjoni lil min hu onest u qed jara l-ħażen isir. Barra dan inħolqot sensiela ta' inċentivi li għandha twassal biex min għamel il-ħażen u kien kompliċi ma' ħaddieħor jikxef ix-xibka kollha. Owen Bonnici spjega li jeħtieġ li min hu ħati jerfa' r-responsabiltajiet tiegħu, iżda mhux kull każ jista' jiġi trattat bl-istess mod. Spjega li l-inqas livell ta' protezzjoni hu li persuna li tkun kixfet il-ħażen iżda tkun ħatja istess tingħata tnaqqis ta' grad jew tnejn fil-pjena mill-qorti. L-ogħla livell ta' protezzjoni ikun li l-informatur fuq deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali jingħata ċertifikat ta' immunità u saħansitra identità ġdida b'isem kompletament ġdid. Minħabba li kull każ huwa uniku inħolqu diversi għodot jew livelli li jistgħu jintużaw minn diversi strutturi kostituzzjonali indipendenti kompletament mill-Gvern tal-ġurnata. Ta' min jgħid li l-abbozz ta' liġi jiftaħ l-opportunità għal whistleblower li jikxef każijiet mhux biss futuri imma wkoll passati, irrilevanti minn kemm tkun ilha li saret l-irregolarità. Dan kollu u bidla kompleta mill-abbozz ta' qabel. Il-Gvern għal Owen Bonnici jemmen li dawn il-kunċetti se jrendu l-abbozz ta' liġi effettiv. Iddeskriva l-abbozz preċedenti bħala wieħed akademiku sabiħ fuq il-karta eżerċizzju legali interessanti li però ma kienx se jaħdem fil-prattika. L-abbozz ta' liġi dwar il-whistleblowers huwa eżempju ieħor ta' deċiżjonijiet li ma ttieħdux f'25 sena u li ttieħdu f'4 xhur ta' gvern ġdid għal ġid tal-poplu Malti.